Laqa b'kombinazzjoni ma' uffiċjali tal-Pulizija li tinvestigaw rapport ta' raġel li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest waslet biex ir-raġel jiġi mixli li korrompa l-bintu ta' 14 sena u l-ħabiba tagħha. Ir-raġel ta' 44 sena residenti San Pawl il-Baħar ma natax il-ħelsin mill-arrest. Il-Maġistrat José Demicoli preżedet il-każ fil-konfront ta' ċittadin Libjan li konferma mal-qorti li kien joqgħod San Pawl il-Baħar u kien jaħdem bħala kaħħal. L-Ispettur tal-Pulizija Joseph Buzuttin li qed imexxi l-prosekuzzjoni flimkien mal-avukat Darlin Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali spjegaw li l-akkużat bħalissa kien qed jgħix mal-partner tiegħu dan kif jinsabu pendenti l-proċeduri ta' separazzjoni ta' żwieġ minn martu. Il-qorti ħarġet projbizzjoni tal-pubblikazzjoni tal-isem tal-akkużat wara li nnutat li l-akkużat u l-allegat vittma kellhom l-istess kunjom u qalet li l-pubblikazzjoni tista' twassal għal identifikazzjoni u l-vittimizzazzjoni sussegwenti tal-vittma.